In-numri huma inkwetanti, 500 huma l-persuni li fl-aħħar 12 xahar ingħataw assistenza mill-YMCA għaliex waqgħu fil-faqar jew sabu ruħhom f'sitwazzjonijiet estremi. Kull xahar l-istess organizzazzjoni qed tassisti ma' 43 persuna li jispiċċaw mingħajr saqaf fuq rashom. Din hija l-istampa li tagħti l-YMCA u li tmur lil hinn minn sempliċi numri huwa ritratt ta' realtà kiefra tas-soċjetà tagħna bil-maġġoranza ta' dawk li qed ibatu ikunu Maltin. F'komunikat lil media l-istess YMCA spjegat kif qed taħdem direttament mal-komunità biex tgħin lil dawk verament fil-bżonn dan permezz ta' kważi 5,000 intervent u l-assistenza lil 180 persuna li rrikorrew għandhom fl-aħħar 3 xhur. Minn dawn 110 kienu mingħajr saqaf fuq rashom, jiġifieri roofless, u 30 kienu bla dar. Skont il-YMCA kien hemm 48 persuna li b'mod pożittiv reġgħu ġew integrati fis-soċjetà wara li jagħmlu perjodu f'waħda mit-3 faċilitajiet li tmexxi din l-organizzazzjoni. Interessanti l-fatt li b'mod uffiċjali l-Gvern u l-awtoritajiet ma jżommu ebda statistika dwar kemm hawn nies homeless f'pajjiżna.